Fi żmien amministrazzjoni preċedenti kien hemm pjan biex l-istudios tal-films fir-Rinella jinbidlu f'fish farms għat-trobbija tal-ħut b'mod xjentifiku. Tkellem dwar dan il-Ministru tat-Turiżmu Gvernijiet Lewis meta fil-Parlament sostna kif Gvernijiet Nazzjonalisti qatt ma taw każ l-industrija tal-films f'Malta. Kien hawn li fisser li l-Gvern preżenti sab ma' wiċċu numru ta' sitwazzjonijiet xejn feliċi għal din l-industrija, fosthom l-istat diżastruż li tħallew fih it-tankijiet tal-films fir-Rinella. Change of use from film studio tank to fish farm tank. Ir-roadmap tal-oppożizzjoni dak iż-żmien fil-Gvern. Il-Ministru Gvernijiet Lewis sostna li dan il-Gvern iħares lejn is-sit tar-Rinella u dawn it-tankijiet bħala qass strateġiku għall-industrija tal-films li reġgħet qamet fuq saqajja. Dan hekk kif numru ta' produtturi internazzjonali qed iħarsu b'interess kbir biex jaħdmu produzzjonijiet f'Malta. Il-Ministru Gvernijiet Lewis qal li fi żmien li ġej se jkun qed iħabbar il-lista ta' films li se jinġibdu f'pajjiżna u li mistennija jservu ta' reklam turistiku b'saħħtu għal Malta.